L-istipendi qegħdin hemm biex jibqgħu jgħinu lill-istudenti. Dan iddikjaraħ il-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħat maż-żgħażagħ waqt li żar il-Freshers Week fil-Junior College u fl-Università ta' Malta. Dr. Abela tenna li l-istudenti għandhom ikomplu jistudjaw biex jibqgħu jimxu l-qudiem u l-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla għalihom bilan li jilħqu l-ambizzjonijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Il-Prim Ministru li kien akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Bela u l-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima tenna maż-żgħażagħ li l-Gvern irdoppja l-istipendi u llum qed jinvesti aktar minn 40 miljun euro f'tali inċentiv u sostna li dan il-Gvern irid jibqa' jagħti l-aqwa żgħażagħ u l-familji tagħhom tul il-vjaġġ edukattiv li jmur lil hinn mill-edukazzjoni obbligatorja. Il-Prim Ministru tenna l-rata ta' early school leavers ukoll niżlet għal taħt l-10% u pajjiżna irid ikompli inaqqas din ir-rata. Semma lotja ta' 500 euro kull sena għal 3 snin, jiġifieri massimu ta' 1500 euro li qed tkompli tgħin lill-ġenituri u lil ulidhom li baqgħu jistudjaw. Din is-sena tali qotja qed tilħaq ftit aktar minn 12,000 ġenitur li rappreżentaw mal-14,000 student b'investiment ta' 7 miljun euro. F'diskussjonijiet miftuħa maż-żgħażagħ kemm fil-Junior College kif ukoll fl-Università, il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza fuq il-ħtieġa li l-attiviżmu fost iż-żgħażagħ ikompli jimbotta ideat importanti biex ikomplu nagħmlu lil pajjiż aħjar. Hawn semma il-Youth Advisory Forum li beda it-tieni terminu tiegħu u li tiservi bħala kabinett taż-żgħażagħ fejn l-eżekuttiv tal-pajjiż jiddiskuti temi importanti relatati magħhom. Waqt il-Freshers Week Dr. Abela żar l-istands fosthom dawk taqdiet studenteski. Din is-sena akkademika ġdida qed tara madwar 2200 student fl-Università ta' Malta, b'2100 minnhom se jistudjaw f'kors post-gradwatorju. Fil-Junior College hemm mal-2100 student jistudjaw b'nofshom huma studenti ġodda.